Għaż-żagħżugħ Romario Brignone ir-regatta għandha sinifikat speċjali. Ta' kull sena mill-2012 iż-żagħżugħ minn Bormla jiddedika lil missieru Charles Brignone li sfortunatament miet b'disgrazzja nhar il-5 ta' Awwissu 2012. Dakinhar Charles nisel jodos fuq il-għajn ftit wara li qabel ħareġ mid-dar għalli l-ibnu Romario biex joqgħod magħhu hemm. Sfortunatament Charles intlaqat minn skrun ta' dajsa bil-katavru tiegħu jinstab laqda ħdejn il-ponta taż-żonqor. Minn dakinhar Romario kompla jġorri sem il-familja b'suċċess fir-regatta kull sena iddedikata lil missieru. Ir-regatta għalija tfisser ħafna. L-ewwel nett niddedikaha kull regatta dadi u tal-Vittorja tkun speċjalment iktar għalija għax illum jala eluq żmienu missieri. Niftakar meta kont għadni żgħir dejjem kont ninżel miegħu u l-iktar ħaġa li xtaqt li meta ħadd l-ewwel rebħa ma kienx miegħi kont ħassejta mhux ftit. U bis-saħħa tiegħu bqajt għaddej biex wasalt fejn wasalt illum. U anke din is-sena Romario ħareġ rebbieħ fit-telliqa tiegħu. L-iktar naħseb rebħa li ħassejt li ta' sodisfazzjon għax tlajna kollha f'daqqa u rejna li vera tajbin is-sena. Telliqa tajba b'vantaġġ komdu wara sena sħiħa ta' ħidma ma taqta' xejn bejn ir-regatta u l-futbol, passjoni oħra ta' missieru ex-captain tal-istess Bormla. Din is-sena wkoll grazzi għal Romario il-memorja ta' Charles tgħix frott id-dedikazzjoni ta' ibnu fl-isport illi tant kien għall qalbu.